Skont l-aħħar indiċi tad-demokrazija, il-Gvern Malti qed imexxi demokrazija staġnata b'numru ta' nuqqasijiet fatt li lna bieħtul dawn l-aħħar snin taħt amministrazzjoni laburista. Dan qegħdin jiġduh ċifri internazzjonali li ma' numri baqgħu tali huma minn sena l-oħra mingħajr ebda titjib. Fl-indiċi Malta telet pożizzjoni waħda mill-2023 għal 2024. Mhux għax il-gvern tajjeb in-numri, iżda għax niżel l-isfel iċ-Ċili bil-gvern jiklassifika fost l-oħrajn taħt it-Taiwan, il-Mawretanja u l-Kosta Rika. It-tnejn wara nofsinhar Net News staqsa lis-Segretarju Parlamentari Kita Suppartitanti jinkwetaħx il-fatt illi pajjiżna taħt amministrazzjoni laburista mhux qed jara titjib bil-indiċi ta' demokrazija sa qabel ma faqqal ġlied fil-Lvant Nofsani kienet ipoġġi demokratikament aħjar lill-Iżrael taħt Benjamin Netanyahu. Madankollu, għal Suppartitanti jidher li mhux jinkwetaħ illi l-gvern qed jiġi klassifikat f'din il-pożizzjoni u spiċċa jmeri dak li qed jiġi deskritt fl-Ingliż bħala a flawed democracy. Ma tinkwetakx imma fuq din tal-indiċi tad-demokrazija li ma ċċaqlaqna assolutament xejn f'dak li għandu xaqsam ratings. X'in id-domanda tiegħek? Tinkwetak? M'hemmx tinkweta, nafu li għandna pajjiż demokratiku. Flawed democracy però qed jgħidulna. U ilhom jgħidulna flawed democracy. Lejn il-kriterji kollha li wieħed ħares. Fost il-kriterji li pajjiżna qed ibati fihom f'dawn l-indiċi huma l-funzjonijiet tal-gvern, it-trasparenza u l-kontabbiltà tal-membri tal-kabinett. Fost oħrajn, ma' lista ta' skandli misteri u intriċċi issa żdiet il-fatt illi l-Prim Ministru Robert Abela ma jridx jippubblika d-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-membri tal-kabinett. Minkejja l-appelli ta' bosta inkluż il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika biex Abela qiegħed fuq il-mejda dawn id-dikjarazzjonijiet partikolari bħalma kien isir sena wara oħra, il-Prim Ministru ma jridx. U qed jgħid li se jressa emendi għal kif isiru d-dikjarazzjonijiet, deċiżjoni li s'issa qed tmur għal kollox kontra l-prinċipji bażiċi tal-governanza tajba. Issa wieħed irid jara wkoll l-emendi illi tiġi tkellem fuqhom il-Prim Ministru, emendi li naħseb illi il-poplu kollu qed jistenna l-poplu kollu. Il-poplu qed jistenna li daw jiġu pubblikati bħalma dejjem kienet isir. Iva, u nispera li ħadd ma jkollu inkwiet illi jimxi jaderixxi lilu nnifsu ma dak l-istess regolamenti. F'dak illi għandu x'jaqsam dikjarazzjonijiet tal-assi hemm tnejn tal-membri parlamentari, ċewwe tal-Leġislattiv u tal-Kabinett tal-Eżekuttiv. Dikjarazzjonijiet illi jvarjaw minn xulxin b'mod sostanzjali. Dikjarazzjoni illi l-aktar waħda dettaljata minnhom għal xi raġuni jew oħra Robert Abela ma jridx jippubblika. Da domanda hi għalfejn ma tridux tippubblikawhom. ċewwe sottomettejt dak li kien mitlub minni legalment u anke b'dak li huma proċeduri. Min-naħa l-oħra l-għamilt referenza għal Prim Ministru, il-Prim Ministru tenna b'mod pubbliku illi ħajkun hemm tibdil f'dak li huma dikjarazzjonijiet tal-assi. Dik tal-Parlament. Mhuwiex tal-Ministri u Segretarji Parlamentari. Nista' nkompli. Id-dikjarazzjoni tal-assi hija u torqod il-membri parlamentari kollha. Inkluż il-Ministri illi huma wkoll membri parlamentari. Huma differenti, Ministru. Din nista' ngħidlek huwa li l-persuna huwa wieħed jew waħda tajjeb. Francesco Catania, Net News.